Kif aħna nilqgħukom għal episodju ieħor ta' Infrastructure News li se jkun kompletament iddedikat lil Marsa Junction Project. Qabel nibdew ftit fatti dwar dan il-proġett. L-investiment fil-proġett u ta' madwar 70 miljun euro. Wara li jispiċċa l-proġett se jitneħħu darba dejjem il-lights li hemm bħalissa li ħdejhom jinġema' traffiku kollu tista' tgħid. Din hija bla dubju ta' xejn l-iktar junction traffikuża f'Malta u Għawdex. Kollox se jkun hemm 7 flyovers jew multi-level junctions, l-akbar waħda li qatra pajjiżna. U l-aħħar fatt minn din il-junction se tkun tista' tgħaddi bil-pass u anke bir-rota b'riski minimi. U ovvjament biex din il-parti tal-proġett titkompla kien hemm bżonn ta' tibdil fir-rotot preżenti. Ejja naraw x'inhu jiġri. Mill-Marsa lejn Kordin, il-parti tal-karreġġata ta' triq Aldomoro fid-direzzjoni tan-nofsinhar fejn qabel kien hemm ix-shipbuilding naqset għal żewġ korsiji flok l-erba' eżistenti u daw se jwasslu biss lejn Vjal Serpol Boffa biex tmur lejn Kordin Raħal Ġdid u l-Kottonera aħsbulu qabel għażlu dejjem il-korsiji ta' ġewwa. Imbagħad jekk mill-Marsa lejn Santa Luċija l-ajruportu ħall-Qormi hemm żewġ korsiji ġodda temporanji li mbagħad jiftħu għal erba' u dawn ser jaqdu l-karreġġata tan-nofsinhar fit-triq Aldomoro ma' Vjal Santa Luċija lejn ir-roundabout ta' Santa Luċija u triq tal-Barrani u triq Garibaldi lejn Ħalluqa, il-Gudja u l-ajruport. Kif ukoll triq il-Gvern lokali fejn hemm l-istamperija tal-Gvern lejn triq il-Marsa ħdejn iċ-ċimiterju tat-Torok biex tgħaddi għal Ħall-Qormi. Dawn il-korsiji temporanji se jgħaddu minn fejn qabel kien hemm iż-żewġ fabbriki li twaqqgħu waqt l-ewwel fażi tal-proġett. Korsiji ġodda lejn l-ajruport u Ħall-Qormi, żewġ korsiji oħrajn temporanji li ser jgħaddu mill-parkeġġ li hemm dejn iċ-ċimiterju tal-Addolorata biex jaqdu ż-żewġ karreġġati ta' Vjal Santa Luċija ma' triq Garibaldi lejn Ħalluqa, il-Gudja u l-ajruport. U triq il-Gvern lokali lejn triq il-Marsa fejn iċ-ċimiterju tat-Torok biex tibqa' sejjer għal Ħall-Qormi. Jekk kun ġej minn triq Aldomoro lejn nofsinhar trid tibqa' sejjer lejn Vjal Santa Luċija u tgħaddi minn dawn il-korsiji ġodda temporanji biex tasal fi triq Garibaldi jew triq il-Gvern lokali. Hemm ħafna iktar x'wieħed jgħid dwar dan il-proġett u se tkunu qed tisimgħu iktar fil-ġranet li ġejjin. Dejjem like jew subscribe għall Infrastructure News u niltaqgħu fl-episodju li jmiss.